Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Merħbal din iċ-ċelebrazzjoni hekk fil-bidu ta' din il-ġurnata biex flimkien aħna hawnhekk preżenti u daw illi maqudin magħna biex id-dawl tal-kelma tal-Alla li llum issejħilna għal ħaġa sabiħa għax aħna uliet Alla l-Missier u jekk niftakru f'din il-verità nagħmlu minn kollox biex ngħixu din id-dinjità. Imma aħna umani u spiss ma nagħtux widel għall-kelma li Alla jibatilna. Nitolbu maħfra ta' din in-nuqqas biex niċċelebraw kif jixra din il-liturġija mqassa. Int toġbok issir bniedem bħalna biex tissalvana, mulej ħnina. Int rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna it-triq tal-ġenna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udissa din nofluha għal Grezzju Viġeni u Charles Kutajar. Nitolbu. Reġġana lura lejk u Alla Salvatur tagħna u saħħaħ lil-ruħna bit-tagħlim qaddis tiegħek biex it-taħriġ tagħna matul dan ir-Randan imqaddes ikun ta' ġid għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għajt lill-ġemgħa kollha ta' wlied Iżrael. Għandkom tkunu qaddisin għax qaddis jien, il-mulej Alla tagħkom. La tisirqux, la tgħidux kliem ieħor, la tqarqux b'xulxin. La teħalfux b'ismi bil-gideb, lanqas m'għandek iżżeblaħ lill-isem Alla tiegħek jien il-mulej. La taħqarx lill-għajrek u lanqas tisirqu. Il-ħlas tal-ħaddiem mikri ma jibqax għandek sa filgħodu. La tisħeċ li trux u la tqiegħed tfixkil quddiem il-għama imma tibża minn Alla tiegħek, jien il-mulej. La tawwiċċ fil-ħaq li tagħmel, la tħaris lejn wiċċ il-fqir, lanqas ma tweġġaħ lill-kbir għal wiċċu. Imma tagħmel ħaq mill-proxmu tiegħek fis-sewwa. Tmurx ixxerret qlajja fuq niesek u tqumx kontra demm għajrek. Jien il-mulej. La tbejjitx lil ħuk f'qalbek imma lill-għajrek wissieħ u erġa' wissieħ biex ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek għal ulied niesek, imma ħobb lill-għajrek bħalek innifsek. Jien il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa lil għajnejn. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox.
il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Ħajkunu milquwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi, mulej blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Issa hu żmien it-tajjeb, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħal marraj jifred in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imbirkin minn missieri, ħudu b-wirt tagħkom is-saltna li tħejjet għalikom sa minn ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad iwieġbuh il-ġusti u jgħidulu: mulej, meta rajnek bil-ġuħ u tmajtnek, u jew bil-għaġġ u sqejnek, meta rajnek barrani u lqajnek, jew eri u libbisnik, meta rajnek marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk. U s-sultan iweġġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll il dawk li huma fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont teri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iwieġbuh u jgħidulu: mulej, meta rajnek bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani jew eri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma wqafniex miegħek? Imbagħad jgħidilhom u jgħid: tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija sabiħa u don Alla li jkollna okkażjoni li nisimgħu bil-kwiet u speċjalment fil-bidu tal-ġurnata il-kelma tal-Alla. U llum għandna kelma ċara li timlina b'tant ferħ. Għaliex ferħ? Fis-Salm tlabna: il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. U hekk hu. Għaliex min jisma' l-kelma tal-Alla u jgħodda bħala kelma tal-ħajja għax hekk hi, huwa verament ħini għax għandu id-dawl tal-verità fuq ir-realtà tagħna, anke bid-djufija, anke bid-nubiet, imma anke wkoll bis-sejħa li aħna għandna. U x'sejħa għandna? Smajna fl-ewwel qari lista ta' preċetti, ta' kmandamenti, ta' kif għandna nġibu ruħna. U hekk jixraq. U fil-Vanġelu għandna kelma isbaħ, għax fil-Vanġelu għandna il-milja
tal-Antik Testament. U li ma expression sabiħa li din nisimgħu. Narġa' nirrepetija. U jgħidlek. Ejjew imbirkin minn missieri ħudu wirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Kemm nixtieq eżess bieb inżommu din il-kelma f'dan iż-żmien tar-Randan. Aħna maħluqin mill-imħabba ta' Alla biex ngħixu fl-imħabba ħalli nirtu il-wirt tas-sema tal-ġenna għal dejjem. Għax Alla lek ħalaqna biex inkunu bħalu. Illum bid-difetti tagħna, għada bil-perfezzjoni fis-saltna tal-ġenna. U hija sabiħa għaliex ħafna drabi għal minu niftakar jiem meta konna żgħar quddiem din il-Vanġelu u jekk kint nibża ftit għax kien jibelġewna rridu naħarbu in-nar tal-infern. L-infern jeżisti, smajna llum. Imma niftakru l-infern għal min inħalaq. Inħalaq għax-xitan u l-anġli tiegħu. Imma kif smajna fl-ewwel expression, Alla prepara lina il-ġenna. U din il-direction li għandna nieħdu, dan huwa l-port tas-salvazzjoni il-ġenna. U kif nistgħu nakkwistuha? Bil-kelma tiegħu, bil-kmandamenti tiegħu. Għax għalinna illi dak kollu li nagħmlu mal-proxmu nagħmluh ma' Alla. Jekk nagħmlu tajjeb, allura qalbna timtela bil-ferħ. Jekk nagħmlu ħażin, ninqatgħu mill-imħabba ta' Alla. Għaliex irridu niftakru eżis bieb illi il-kelma ta' Alla jew aħjar il-kmandamenti ta' Alla meta nobduhom ma nkunux qegħdin biss, anzi naduraw u nunuraw lil Alla għax Alla m'għandux bżonn nuruh il-qima tagħna, imma Alla permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-kmandamenti tiegħu jagħmlilna l-ġid. Għax nobdu l-kelma ta' Alla, nobdu l-kmandamenti tal-Lu, huwa ta' ġid kbira lina. U għalex ta' ġid? Għax nistgħu ngħixu bl-imħabba, fl-għaqda, fl-għajnuna, fis-solidarjetà mal-oħrajn. Kemm sabiħa meta aħna nkunu mejjinin minn xi ħadd u kemm kif jgħidilna anke San Franġisk illi meta nagħtu aħna nirċievu, illi meta nħobbu aħna nimtlew bl-imħabba. Alla dan jixtieq minna illi ngħixu bħala wliedu. U biex ngħixu bħala wliedu irridu niftakru verament qabel illi aħna maħbubin mill-missier li ħalaqna għax il-ġenna ħalaqa biex inkunu bħalu għal dejjem. U din hija t-tama li f'dan iż-żmien tar-Randan nistgħu nifhmu. Għax jekk Alla huwa missier, aħna aħwa bejnietna u l-aħwa nissejħu aħwa għax inħobbu xulxin. Mhix meta nfixklu xulxin, nibgħodu xulxin, kif semma hawnhekk fl-ewwel qari tagħmilx dak il-ħażen, tiġġielitx, tikkondannax, għati l-paga ġusta u l-bqija. Issa eżess bieb, quddiem din il-kelma nixtieq li il-kol kemm aħna nifqu ftit. Jien verament nemmen li Alla ħalaqni għall-imħabba tiegħu biex jien nesperjenza l-għaqda ma' Alla u lista nesperjenzuha llum billi nagħmel li l-kelma tal-Alla tkun il-ħajja tiegħi. Għalhekk sabiħ illi nkunu f'atteġġament tas-smigħ tal-kelma tal-Alla li ddawwalna, li tagħtina sens fit-tbatija, fil-ferħ meta aħna ngħixu il-kelma tiegħu. U l-kelma hija din. Dak kollu li għamiltu mal-oħrajn, għamiltuh miegħi. Allura jekk nafu li Alla huwa l-missier, li nħobbuh kif? Meta nħobbu l-aħwa, meta nħobbu wliedu, meta aħna bħalu wlied inkunu verament familja. Inti meta
ikollok xi tgħid ma' xi ħadd, taħseb li tkun ferħan. Ħafna drabi tgħid ma rridx nara dik il-persuna għaliex toħloq fija rabbja. U forsi għandek raġun. Imma kieku dik il-persuna toħloq fik sens ta' serenità, sens ta' ħbiberija, sens tal-maħfra, sens ta' għajnuna xi. Kemm timtila qalbna bil-fer? Għax Alla dan nixtieq minna li nkunu paċi ma' nfusna. U jekk nkunu paċi ma' nfusna, sa nkunu paċi ma' l-oħrajn. Imma jekk aħna nkunu irrabjati minna minħabba dik u l-oħra, tgur li qalbna ma tkunx fil-ferħ. U l-mulej ma jridniex persuna bħal dawn. Għalhekk ejjew inħossuna uliet maħbubin minn Alla l-Missier għax qabel il-kreazzjoni tad-dinja aħna konna fil-ħsieb ta' Alla. Għalinna hawnhekk illi issaltna li tħejjiet għalikom sa minn ħolqien tad-dinja. Kemm ħobna l-mulej? Lesti naċċettaw din il-ħabba? U jekk verament naċċettawha, ibqgħu żguri li ngħixu fis-serenità tal-qalb. U hawnhekk hija mixja wkoll ta' konverżjoni dan iż-żmien tal-għid. Il-kmandamenti huma don ta' Alla għalina. Aħna ma nobdux lil Alla, imma dik l-imħabba ta' Alla tagħmilna għaqda waħda mal-Alla il-Missier. U din permess tal-Knisja, permess tal-kalma tal-Alla. Inħallu il-mulej jikellemna, jigwidana u jifakkarna li aħna il-maħbubin ta' Alla l-Missier. Ħuti jeżis, issa huwa żmien it-tajjeb, issa huwa l-jum is-salvazzjoni. Nitolbu l-Alla l-Missier biex nilqgħu l-grazzja tal-fidwa billi nitfarġu b'emejjel ta' ħnina u ta' mħabba maħutna. U għalhekk nitolbu ngħidu, ftakar fina mulej għaliex aħna ulidek. Ftakar fina mulej għax aħna ulidek. Għal dawk l-insara li qed joffru ħajjithom għas-servizz diżinteressat tal-foqra, tal-morda, tal-batuti, l-aktar f'pajjiżi tat-tielet dinja. Nitolbu, ftakar fina mulej għax aħna ulidek. Għall-istituzzjonijiet tal-ġustizzja biex fis-servizz li joffru lill-komunità ċivili qiegħdu qabel kollox il-ħarsien tad-dinjità tal-persuna umana maħluqa fuq ġbija ta' Alla. Nitolbu. Għal dawk li jinsabu fil-ħabs, fil-mart, fid-disperazzjoni, biex meta jerġgħu jakkwistaw is-sens tal-libertà u tal-preżenza ta' Alla f'ħajjithom, ikunu iffurmati bħala ċittadini responsabbli. Nitolbu. Għalina biex ngħixu dan ir-randan bi-spiritu ta' servizz lejn ħudna fil-bżonn, l-aktar fl-emejjel ta' karità mal-foqra. Nitolbu. Nitolbu għal dak kollha li jixtiequ jiltaqgħu mal-mulej, speċjalment fil-preżenza jew fil-vista żjara fil-dan is-santwarju. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu nitolbu għal dawn il-persuni u anki għalina biex inħallu dik il-kelma tal-ħajja ta' Alla iddawwalna fl-għażliet tagħna biex narfu dejjem li Alla l-Missier qiegħed preżenti b'qawwa ta' grazzja f'ħajjitna fl-istorja tagħna. U jekk naċċettaw bħala Missier ngħixu bħala ulidu. Nitolbu. Fakar fina mulej. Permettuli t-talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, siamo nel tempo bello della Quaresima. Lasciamoci guidare da colui che ci ha creati per suo amore, per amare il prossimo. Fa di noi, Signore, strumento di pace, di unione,
di serenità con i fratelli. Preghiamo, nitolbu, ftakar fina mulej, fiskiet, hawnhekk preżenti u anke dawk mawdin magħna bil-mezzi soċjali, irresqu it-tal personali tagħna dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Ħen mulej għalina u lidek li nerfu għajnejna lejk is-sit twajjeb tagħna u fawwarna bid-doni tal-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitej tajdna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitej tajdna dan l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tal-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xogħol tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob li Alla l-Mister li jista' kollox. Ilqa' mulej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nofrulek u għamel li bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek permezz tal-kelma hija tqaddes il-ħajja tagħna u tqalqalna il-maħfra u l-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfu qlubna l-fuq, niżukkar lil mulej Alla tagħna, sewwa u xira tas-sew Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja matul dan ir-Randan irroddulek ħajja bi Kristu Sidna. Għax int ta' kull sena li l-fidili tiegħek joġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-fer il-misteru tal-għid biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' wolidek. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin u l-bnedmin ta' rida tajba intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għejna. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, ismawietu l-art imlija bil-glorja tiegħek u salna fil-ori ta' smurja. Qaddis tas-servit mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerta bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ li bagħti ħal-ħobs ratt il-ħaj qasam talid lix-xibli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħaj talid lix-xibli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek.
Dan hu il-misteru tal-fili, salvana int u salvatur tad-dinja bis-salib il-qawment tiegħek inti fdejta. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawment ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-karċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għax oġbuk tilgħana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna fl-isawijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, il-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Grezzju, Biġeni u Charles Kutajja li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dawħutna, rabatna, li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-ser tiegħek. Ħen għalina wkoll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqassam Malla Marija, l-Apostli San Giuseppe u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla misteri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu preżenti hawnhekk fostna bil-ġisem u d-dem tiegħu għallimna nitolbu. U ma setax għallimna aħjar milli jgħidilna u jfakkarna li Alla huwa missierna. U milta nifhmu li huwa missierna, ngħixu bħalahu. Nitolbu dan id-don biex ngħixu fil-paċi ma' nafusna. Għalhekk missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismu, tiġi salt nagħti, ikun l-istritin kif is-sema jiddofrak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fil-ġri iżda ħlisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħalilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu l-aqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-dub tad-dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu. Għamil mulej li din it-qarbina mqazza ikun għalina ta' għajnuna u ta' salvazzjoni, kemm fil-ruħ u kemm fil-ġisem, biex bil-grazzja tiegħek il-fejqan tagħna ikun sħiħ bi Kristu Sidna. Nagħlqu din il-mument ta' tard din l-Ewkaristija bit-tliet Ava Marijiet il-Madonna ta' Pinu. U speċjalment nitolbu għal dawk li jixtiequ jiltaqgħu mal-mulej. Nitolbu għal dawk forsi nafu xi ħadd illi minn raġuni jew oħra bijet mis-sagramenti, bijet mill-Knisja. Biex f'dan iż-żmien tar-randan bit-tal tagħna u bl-eżempju tagħna dawn iħutna jistgħu jerġgħu jiltaqgħu mal-mulej permezz tal-Knisja. U għalhekk sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Addisa Marija Malla Topalina Mtidin, issaw fis-sija tal-mawt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Addisa Marija Malla Topalina Mtidin, issaw fis-sija tal-mawt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Addisa Marija Malla Topalina Mtidin, issaw fis-sija tal-mawt tagħna. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.